Waqt kollogament telefoniku fil-programm Papers Can Fuq One, il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Isport Akwatiku Karlizzo faħar l-aħħar inizjattiva li wettaq il-Gvern dik tal-lezzjonijiet tal-hawn b'xejn għat-tfal ta' bejn it-3 u l-5 snin. Huwa qal li bħala assoċjazzjoni dejjem jippromovu l-hawn b'interess partikolari jkun fit-talent li jkollhom it-tfal minn età bikrija. Dan sabiex Malta tkompli tiġġieled biex teleb l-isfida tal-obeżità. Izzo saħaq ukoll fuq kemm importanti li l-Gvern Laburista jinvesti fil-qasam sportiv u jaħseb f'inizjattivi bħal dawn li jixprunaw il-ġid f'pajjiżna. Inizjattivi bħal dawn jagħmlu ġid lil pajjiżna wkoll fejn aħna kif kulħadd jaf wieħed mill-pajjiżi dejjem qed niġġieldu biex nitilgħu fir-rankings fejn tidħol l-obeżità. Sa dan it-tant kienu bosta persuni oħra li faħru din l-istess inizjattiva fuq l-aħħar ħarġa tal-Gazzetta kulħadd. Ewlenin fosthom kien hemm il-Prinċipal tal-Kulleġġ San Benedittu Dr. Roberta Argento fejn qalet li dawn il-lezzjonijiet bla ħlas se jagħtu l-opportunità li tfal ikomplu jiżviluppaw il-potenzjal tagħhom. Hija qalet li l-attività fiżika u l-isport għandhom ir-rwol fundamentali fl-iżvilupp ta' tfal, mhux biss fuq livell fiżiku iżda wkoll fuq dak emozzjonali, soċjali u edukattiv. Il-kap eżekuttiv ta' Projects Go Zo Limited Joseph Fenech iddeskriva din l-inizjattiva bħala pass importanti biex aktar tfal jagħmlu użu minn faċilitajiet sportivi fosthom il-kumpless sportiv u akwatiku f'Għawdex.